Id-dipendenza fuq il-benefiċċji soċjali kompli tonqos u tinsab fl-inqas livell li qatt kienet fl-istorja ta' pajjiżna. Dan hekk kif minn tmiem is-sena l-oħra sa Lulju ta' din is-sena dawk li jiddependu fuq l-assistenza soċjali naqsu b'150 persuna oħra. Dan ifisser li bħalissa hemm 5443 persuna. Dan ifisser li n-numru ta' dawk dipendenti fuq dan il-benefiċċju niżel għall-ewwel darba taħt il-5500 persuna. Dan it-tnaqqis ġie reġistrat f'perjodu sfidi internazzjonali bla preċedent kemm bil-pandemija tal-COVID-19 kif ukoll bil-gwerer fil-Lvant Nofsani u fl-Ukrajna u anke fl-aħħar snin lokalment ġiet irreġistrata żieda fil-popolazzjoni. Bil-maqlub f'Diċembru tal-2013 meta il-popolazzjoni kienet ferm inqas u l-isfidi kienu ferm iżgħar, dawk fuq l-istess assistenza soċjali kienu jgħoddu għal aktar minn 15,100, differenza ta' aktar minn 9,600 persuna jew 64% iżjed milli hemm illum. Dwar dan tkellimna mad-direttur tad-Diviżjoni għall-Għajnuna Finanzjarja u Osservanza fih dan il-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal George Cremona u spjega li minn barra iż-żieda bla preċedent fl-impjiegi fl-aħħar snin kien hemm ukoll miżuri li ttieħdu mill-Gvern biex aktar persuni jidħlu fid-dinja tax-xogħol fosthom bit-tapering tal-benefiċċji meta wieħed jidħol f'impjieg. It-tapering tal-benefiċċji laqat immedjatament lill-beneficjarji li kienu fuq l-għajnuna soċjali. Tajjeb illi ngħidu li l-beneficjarji li jkunu fuq l-għajnuna soċjali u jsibu xogħol jibqgħu jitħallsu parti bħala persentaġġ mill-benefiċċju tagħhom hekk kif isibu xogħol. Tajjeb illi ngħidu li wara 3 snin illi ikunu qegħdin jirċievu tapering tal-benefiċċji, għandna studju li qegħdin juru illi iktar minn 80% tagħhom ta' dawn il-beneficjarji soċjali baqgħu fid-dinja tax-xogħol. Għax kif dejjem ngħidu x-xogħol jagħtik id-dinjità. Minn barra Cremona semma wkoll l-in-work benefit li fl-aħħar snin żdied sena wara l-oħra u li issa il-ġenituri m'għandhomx għal xiex japplikaw għalih hekk kif dan qed jingħata b'mod awtomatiku. Dawn huma making work pay policies illi lill-beneficjarji soċjali tawhom is-saħħa biex ikabru il-potenzjal finanzjarju tagħhom għalihom u kif ukoll għall-familji tagħhom. Minkejja li kien hemm tnaqqis dawk li huma kompletament dipendenti mill-assistenza soċjali, f'dawn l-aħħar snin il-Gvern investa l-akbar nefqa fuq firxa usa ta' benefiċċji, inkluż fil-pensjonijiet li ilhom jiżdiedu sena wara l-oħra u dawk li jgħinu lill-ġenituri fit-trobbija u t-tagħlim ta' wliedhom.